Is-sena li għaddiet il-Korporazzjoni għas-Servizzi tal-Ilma għamlet ilieħ ta' 6 miljun euro biex hekk kompli tissaħħaħ il-pożizzjoni finanzjarja tagħha. Dawn id-dettalji ingħataw mill-Ministru Konrad Mizzi fil-Parlament meta fisem il-Prim Ministru preżenta r-riżultati tal-Korporazzjoni għas-Servizzi tal-Ilma. Jirriżulta wkoll li l-Korporazzjoni kompli tnaqqas id-dejn li kien akkumula sa minn żmien amministrazzjonijiet preċedenti. Issa d-dejn kumplessiv kemm ma' banek lokali u kif ukoll ma' European Investment Bank naqas biktar minn 22 miljun fi 3 snin ta' Gvern Laburista. Dan it-titjib fil-qagħda finanzjarja tal-korporazzjoni sar minkejja l-implementazzjoni ta' weda oħra elettorali li estendiet ir-roħs fit-tariffi tal-ilma biex minn Marzu tas-sena l-oħra l-industrija Maltija bdiet hija wkoll tibbenefika minn tnaqqis ta' 5% fil-kontijiet tagħha wara li fl-2014 kien hemm roħs għall-familji. Intant għas-sena kurrenti l-Korporazzjoni għas-Servizzi tal-Ilma qiegħda tipprevedi li tagħmel qlieħ ta' madwar 1.5 miljun. Dan minkejja li n-nefqa fl-operat tagħha hija mistennija li tikber minħabba investimenti li l-korporazzjoni mistennija tkompli twettaq. Il-qagħda finanzjarja tjiebet fl-istess ħin li kien hemm ftehim kollettiv ġdid għal ħaddiema li kien skada fi żmien l-amministrazzjoni preċedenti u qatt ma kien imġeddet. B'hekk il-ħaddiema ingħataw żieda blura li kienet intitolata lilhom. Qed isir investiment ukoll fil-proġett ta' New Water li se jkun lest aktar tard din is-sena. Dan il-proġett se jfisser li ilma li qabel kien jintrema l-baħar issa se jkun jista' jintuża mill-agrikoltura u l-industrija.